Għaddew 48 sija minn meta l-Prim Ministru stess iddikjara li ħatmu akbar mill-pajjiż u d-deputat Rozien Kutajar għadha parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech staqsa x'għamel il-Prim Ministru dwar dan il-każ serjissimu jekk ħax passi dwar id-deputat Laburista Rozien Kutajar u meta se tkun qed tirreżenja. Nixtieq nsaqsih x'għamel jekk ħax passi fuq Rozien Kutajar u meta Rozien Kutajar se tkun qiegħda tirriżenja. Qiegħed out of order, kompletament. Bl-Speaker jintervjeni u jwaqqaf l-intervent tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-każ tad-deputat Laburista Rozien Kutajar jinvolvi mijiet ta' chats mal-imprenditur Jorgen Fenek li jinsab akkużat bil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Minn dawn iċ-chats ir-riżulta li Kutajar kienet iddiżappuntata bis-sitwazzjoni tagħha u ddikjarat illi issa li kulħadd kien qed jitħanżer anke hi kienet se tmur konsulenta mal-ITS. Din il-konsulenza li tammonta l-madwar 81,000 euro qed tkun investigata mill-Kummissarju għall-Standards u mill-NAO. Wara l-pubblikazzjoni ta' dawn iċ-chats, il-Prim Ministru Robert Abela iddefenda lil Kutajar u pubblikament iddikjara li Rozien Kutajar kienet diġà ħalset il-prezz politiku. Minħabba l-kontenut ta' dawk il-messaġġi kella terfa l-ogħla prezz politiku bir-riżenja tagħha minn segretarju parlamentari. Tlabtat ir-riżenja llum Rozien Kutajar diġà ħalset il-prezz għal dak l-aġir, ma nemmix li għandha tħallas il-prezz għat-tieni darba diġà ħalset għal dak illi sar. Walkemm issa qed jgħid li ħatmu akbar mill-pajjiż, il-Prim Ministru stess ikkonferma li lanqas biss għadu kellem lil Rozien Kutajar dwar il-fatti kollha li ħarġu minn dawn iċ-chats.